Meta fis 26 ta' wissu jibdew jinstemaw il-xieda u dim il komitat tal kontijiet Publiċi il-li se jiddiskuti il-rapport tal-Auditor Ġenerali dwar il-xiri ta' zejt, kien se jitħalla barra mill lista oriġinali ta' xieda mresqa mill l opposizjoni Nazjonalista l-ex Prim-Ministru Lorenz Gonzi. L-Auditor Ġenerali jikritika l-operat tal-Fuel Procurement Committee li huwa il-Komitat responsabli min xiri ta' zejt bejn l-2008 sal-axħar tas-sena 2010. Dan żmien il-Lorenz Gonzi kien Prim-Ministru. Min li huwa xut importanti jider li isem Lawrence Gonzi tniżel fil-lista tal-Oppożizzjoni fl-aħħar moment. Dan fil-lista li tqasmet minn l-Oppożizzjoni isem Lawrence Gonzi huwa miktub lidejn waqt il-li l-ismijiet l-oħra huma ipprintjati bil-kompjuter. Sorsi li tkellmu ma' One News għalu li mux qed ikun esklużi li l-Oppożizzjoni kienet setħalli apposta barra lil Gonzi sabiex ma jitlax dan bħal ma tħallew barra minnaħat naħa tal-oppożizzjoni ismijiet bħal George Farrugia li jenata il-maħfra presidenzjali dwar l iskandlu ta' żejt, Frank Sammut u Tankret Tabone. Dawn it-tlieta huma implikati fl-iskandlu ta' xiri ta' żejt minn l Malta, fi żmien il-li Ostingat kien il-Ministru politikament responsabli minn l Malta. F-rapporti għaw l-auditor ġenerali jgħajt li fosloħrajn il-laqat dwar i x-xiri ta' zzejt li involvu il-miljoni ta' euro kienu jisiru b-mod kazwali għall-axar, daqs il-li kiku kienet jisir tranzazzjoni insinifikanti. L-oppozizjoni nazjonista resqet kollox l-ismiet ta' 15 xut, kifu kol il-membri il-li servew fil-komitat ta' risk management u l-hedging. Minnaħatijaw il-Partit Laborista ressa lista ta' 55 xut, fostum l eks Prim ministru Lorenz Gonzi, l-eks-Ministri Ostingat Tonio Fenek, l-eks-Chairman tal Malta Alex Tranter, il-Membru Parlamentari Claudio Grek, l-eks-Komissarju tal pulizija John Rizzo, l-eks-Deputati Jeffrey Polucino Orlando u Jesmond Muljet, kifu kol George Farrugia, Tankret Tabone, Frank Sammut, u anka l-eks-Kapta Segretarja Tostingat Manuel Delia. Il-Kumitat tal kontijiet Publiċi se jibda jisma' ix-xieda fis-26 ta' Awissu fejn se jkun hemm żewġ seduti, waħda fil-ogħdu u oħra fil-għaxija. Imbagħad il-Kumitat se jiltaqa' fit-28 u fit-30 ta' Awissu. L-ewwel il li se jitlaq il-Kumitat tal kontijiet Publiċi se jkun l-Auditor Ġenerali.